Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Waqt li niċċelebraw is-Solennità tal-Ġisem u d-Demm ta' Ġesù, nirringrazzjaw tal-li mhux biss huwa Ġesù għalina ġifieri Salvatur, imma wkoll huwa Alla magħna Emanuel. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla, sadnu bietna kollha. U nitolbuh li bis-sagrament tal-Ewkaristija li huwa wkoll mediċina għar-ruħ tagħna iqawwina fit-triq tal-qdusija. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Glorificamos
nitolbu. U Alla jien f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-Demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Int li int Alla u tgħixu s-saltan malla l-missier flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien, Mose niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u ordnalu jagħmel. Il-poplu wieġeb leħen wieħed u qal: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh. Mose kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu qam ben artal taħt il-muntanja u waqqaf 12 plier għat 12 tribù ta' Iżrael. Imbagħad bagħat xi żgħażagħ minn ulied Iżrael biex joffru sagrifiċċji u joqtlu għoġla bħala sagrifiċċji ta' sliem lill-mulej. Mose ħa nofs id-demm u qiegħdu fi bwiebi u xerret in-nofs l-ieħor fuq l-artal. Imbagħad ħa il-ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu. U huma qalu: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mose imbagħad ħa id-demm u hu jroxxu fuq il-poplu qal: hawn hu id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil-Alla. Nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Xirrot lil-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Aziza f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbib tiegħu. Jien għaddejtijek bin il-għaddejja tijek, int ħallejt li l-irbit tijek. Nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il
insejjaħ. Lilek nofri sagrifiċju tarat il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intem lil-mulej il-wedit tijaj u dim il-poplu tijaw kollu. Nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, Kristu ġi bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġi u daħal minn tindaqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin. Jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l-dejjem fis-santwarju. Mhux bis-saħħa tad-Demm tal-mos u tal-oġila, imma bis-saħħa ta' Demmu stess, u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-Demm tal-mos u tal-Gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-Demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lil Alla jista' jngħadda fil-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lil Alla ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' patt ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Il-kelma tal-mulej. Panis angelorum, factus cibus fiatorum, fere
Il-mulej ma'kom. Ari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-ewwel jum tal-għażmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-Għid, id-dixxipli tiegħu qalu lil Ġesù: fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-Għid. Imbagħad hu bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel iġorr ġarra ilma. Morru warajh u wejdu lil sit id-dar ta' fejn tarawh dieħel, għallek li Mgħallem, fejn il-kamra tiegħi li fija nista' niekol l-ikla tal-Għid mad-dixxipli tiegħi. U hu jurikom kamra fuq, imamra u lesta. Ħejjulna hemmhekk. U d-dixxipli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif kien qalilhom hu u ħejjew l-ikla tal-Għid. Huma jieklu ħal ħobż f'idejh, qal il-barka, qasmu, nowwilulhom u qal: ħudu dan u ġismi. Imbagħad ħa kalċi f'idejh, ratt il-ħajr u nowwilulhom u l-koll xorbu minnu. U qalilhom: dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid fis-saltna ta' Alla. Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Il-kelma tal-mulej. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxax fuq dawk li huma mnizza jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu. Kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lil Alla jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lil Alla ħaj. Din il-liturġija ta' din is-sena, it-tieni sena fiċ-ċiklu ta' 3 snin, l-iskrittura li tippreżentanna l-Knisja tfakkarna dan il-misteru kbir tal-qawwa tad-demm ta' Ġesù. Is-solennità li nfakru ta' kull sena hija s-solennità tal-ġisem u d-demm ta' Kristu. Il-liturġija din is-sena tatina l-opportunità nieqfu ftit b'sens kbir ta' gratitudni fuq il-qawwa tad-demm ta' Ġesù. L-inbit li aħna noffru bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla isir id-demm ta' Ġesù. Id-demm fit-tradizzjoni kollha tal-Iskrittura huwa l-ħajja. Fid-demm Qaddis ta' Ġesù hemm il-ħajja tiegħu, id-divinità,
l-umanità, ir-ruħ, il-ġisem u d-Demm taħt l-ispeċi tal-imbit hemm Ġesù sħiħ, bħalma hemm Ġesù sħiħ taħt l-ispeċi tal-ħobs. Imma d-Demm għandu dan is-sinifikat qawwi tal-element tal-ħajja li jagħti l-ħajja. Il-ktieb tal-Eżodu fil-kapitlu 24 ifakkarna fil-ġest qawwi li għamel Mosè. Ħa nofs id-demm tal-offerta u edu fi bwieqi u xerret in-nofs liħor fuq l-artal. Imbagħad ħad-demm u jroxxu fuq il-poplu qal: Hawnhu l-patt, id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Dawn il-kelmiet ta' Mosè fil-ktieb tal-Eżodu, hawn u d-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom, Ġesù stess jirrepetihom fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu, skont ir-rakkont li għadna kemm smajtna mill-Evanġelju ta' San Mark. Dan hu demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Il-kollegament huwa ovvju bejn il-kliem tal-ktieb tal-Eżodu u l-kliem ta' Ġesù u fuq il-kalċi tal-imbit jgħid il-kliem dan huwa demmi. Id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Dejjem tolqotni konnessjoni oħra mal-kelma demm. Għaliex espressjoni qawwija ta' responsabilità fil-kultura semitika u fl-iskrittura hija l-espressjoni demmu fuqna. Demmu fuqna u fuq uliedna. Espressjoni li tintuża diversi drabi u li l-poplu jgħidha fuq innifsu quddiem Pilatu, demmu fuqna u fuq uliedna. Huwa kliem ta' responsabilità u kliem ta' saħta. Imma l-mulej jibdel dan kollu f'barka u jraxxax demmu fuqna, jiġbeġ fuqna mhux is-saħta tar-responsabilità ta' emilna, il-konsegwenzi ta' dnubietna, imma l-barka li ġejja mill-ħina tiegħu. Il-qaddisin kienu jafu li aħna nissaffew u nitnatfu bid-demm ta' Kristu, li huwa l-prezz tal-fidwa tagħna. Intom eżies, jgħidilna l-Apostlu Pietru, għax infdejtu bid-demm ta' Kristu. Xi ħaġa li fakkarna wkoll il-Papa il-jum fl-omelija sabiħa li aħna naqraw ukoll fil-miliet Imqaddes, meta jfakkarna fid-dinjità tagħna u jfakkarna li din id-dinjità ġejja bil-fatt li aħna meħlusa u maħsula bid-demm ta' Kristu. San George Breka kien iħobb jgħid kemm ħaġa sabiħa li sikwit ninħaslu bid-demm ta' Kristu fil-qrar. Għaliex ir-rikonċiljazzjoni li aħna niċċelebraw fis-sagrament kbir li l-mulej ħallilna huwa proprju din li ninħaslu spiritwalment, mistikament bid-demm imqaddes tiegħu. U hawnhekk hawn il-konnessjoni kbira bejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u s-sagrament tal-Ewkaristija. Fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni mistikament aħna ninħaslu bid-demm ta' Ġesù li salvana. Fil-kliem tal-istituzzjoni li l-Knisja tirrepeti u tobdi l-kmand ta' Ġesù
aħna nfakru li d-Demm ta' Kristu huwa mxerret għalina. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-Demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. L-Ewkaristija hija l-mediċina fid-djufija tagħna. L-Ewkaristija l-qawwa ta' Ġesù li salvana. Jekk il-mulej seta' jfejjaq lil-mara li kellha tnixxija tad-demm għal ħafna żmien billi ħallija tmisslu il-mantar tiegħu, x'qawwa ta' fejqan se toħroġ meta aħna nirċevuh. Hemm bżonn ngħidulu kif tallimna l-Knisja. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Immejt biss kelma waħda biss u r-ruħ tiegħi tfieq, ir-ruħ tiegħi tkun infejqa. Aħna s-saċerdoti biex nitħejjew għall-Ewkaristija nitolbu l-mulej li bis-sagrament stess li nirċievu jagħtina l-qawwa li nitnatfu mill-kull ġibda mal-ħażen, minn kull djufija tagħna, minn kull rabta ħażina, u nitolbuh il-grazzja li norbtu qalbna u ruħna miegħu biss. U nitolbuh illum li l-Ewkaristija li mhijiex il-premju tal-perfetti, imma hija l-ikel tal-pellegrini, panis viatorum, l-ikel ta' dawk li qegħdin fit-triq. U allura nitolbuh biex aħna ma naqtu qatt la mill-ħnina ta' Alla u lanqas mid-qawwa tad-Demm ta' Kristu li xerret għalina bħala barka, li xerret fuqna għal maħfra ta' dnubiet. Nitolbukom ulej li inti s-saffina, s-saffi l-Knisja, is-saċerdoti tiegħek, il-poplu qaddis tiegħek bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema
u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżis għall-għamel paġġ ġdid magħna bl-offerta ta' ibnu Ġesù fuq is-salib. Din l-offerta ngħixuha issa waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Imqawwin bil-kelma ta' Kristu, nitolbu d-don tal-fidi fil-preżenza vera u ħajja tiegħu fis-sagrament tal-altar. Ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti li lilhom Kristu jafda s-sagrifiċċju Ewkaristiku biex iħarsu d-dinjità tas-sejħa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja kollha u biex il-mulej ibierek il-frott ta' omna u waħtna l-art biex tatina li xin tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal morda u l-anzjani li ma jistawx jieħdu semmana f'din l-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex nieħdu sem fil-qudiesa bi spiritu ta' talb u ta' fidi u ma nħallux li din issir drawwa bla ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla inti titma' lill-poplu tiegħek bimħabba ta' missier. Għajjem fina x-xewqa għalik lajn ta' kull ġid. Għamel li mqawwijin bis-sagrament tal-Ġisem u d-Demm ta' Kristu. Nimxu l-vjaġġ tal-ħajja tagħna sakemm nitlu fil-ħajja ta' dejjem fejn kunu nistiedna għall-ikla ta' saltnatek bi Kristu Sidna. Dak li tajtna u mulejna. Numru 69.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjieba tiegħek mulej għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku huma nfissra dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tassew u ta' dejjem waqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu mxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-Demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru.
Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tal-għani niklu tal-ħob, u li xorbu tal-kalċi. Inħabru l-mewtijek mulħej, sabati. Għalek mulej aħna u namlu dan, tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tlug l-odus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu, brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Imqaddsa Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martiri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-isfijiet u l-ministri tiegħek u l-poplu kollu illi inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb u x-xewqat ta' din il-familja illi inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna l-nubietna
għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fi tjibu ħlina tijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeha. Hawn miġburin Ġesù flimkien. Numru 93.
sema frot limham balis jedni intil hau mata min rat intil ashmata hayi nadurat Jahobstas sema frot limham balis jedni. Frot limham balis jedni, Yalandin yataraf tobot, fikil lub umahenin, nadurak Jahobstas